Deċiżjoni ta' mħallef li jipposponi sentenza ta' appell dwar Learning Support Assistant waslet għar-rabja tal-Union tal-Għalliema li sostniet li l-membru tagħhom se tibqa' taffaċċja inċertezza f'mument fejn se tibda sena skolastika ġdida. Kerem Merċieqa kienet akkużata b'abbuż sesswali lura fl-2011 u l-Qorti tal-Maġistrati ma sabitix ħatja f'sentenza li tat 4 snin wara, propju f'Novembru tal-2015. Minkejja s-sentenza dettaljata ta' kif Merċieqa ma kellix titressa l-qorti brabta ma' dan il-każ, l-Avukat Ġenerali appella mis-sentenza. Appelli sena wara għadu mhux deċiż bis-sentenza mistennija tingħata f'Jannar li ġej. Lilin mid-deċiżjoni l-MUT fissret bħala insensittiv l-aġir tal-qorti bil-President Kevin Bonello jagħmel dikjarazzjonijiet ibsa. Fl-aħħar seduta reġa' għal darba ġi differejt u ġi differejt issa minn issa l-Jannar. U aħna nemmnu illi dejna s-sitwazzjoni qed turi min-naħa tal-qorti nuqqas ta' sensitività fil-każ ta' il-persuna u għax dana qed nitkellmu fuq nies illi qed jiddependu bil-Malti bil-ħniena għal din id-deċiżjoni tal-qorti biex ikunu jistgħu jerġgħu jirritornaw fir-rotija tal-ħajja ta' kuljum. Għal Kevin Bonello l-qorti qed twaqqaf ħajja din il-persuna li diġà għandha sentenza favur tagħha. Ejja nagħmlu mod li tinqata' di f'Jannar. Għandha sa Jannar skont ma sax tidħol. U mbagħad meta tidħol se tidħol tagħmel. Għax normalment fl-iskejjel aħna naħdmu bis-sena skolastika mhux bil-Jannarijiet. Kollox il-President tal-MUT tkellem dwar kif dan kollu jaffettwa s-saħħa mhux biss tal-persuna involuta iżda wkoll tal-qraba tagħha li baqgħu jaraw għaddejja minn martirju.